Għaddew ix xur minn meta l-Auditur Ġenerali kiexef kif il-Gvern Laburista qed jisraq lill poplu Malti wawċi fil-kontijiet ta' dawl u fl-istess periodu kienu ħafna dawk in-nies li wieġbu għas-sejħa tal-Partit Nazzjonalista u marru bil-kontijiet tagħhom fid-Dar Ċentrali appena l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek wiegħed li Gvern ġdid Nazzjonalista l lura l-flus kollha l-insterqu. Affaċjata b'dan kollu, il-Ministru inkarigata minn dan is-settur Mirjam Dalli għall ewwel ħarbet mill-Twiġeb kienu għaddew ftit jiem u għaltinna li il gvern kienet isib soluzzjoni għal din il-problema. Iżda jider li din is-soluzzjoni għal problema li sirna nafu biha lu għadha ma waslitx. Qegħdin li lejn soluzzjonijiet u kwalunkwe soluzzjoni żgur ma timxix f'dak fitri li propona l-Partit Nazzjonalista. Net news ilu jagħmel din id-domanda sa mis-sajf li għadda, domanda li għalija għaddejja minna tajna l-istess risposta u għadna sal-lum ma nafux meta setta sal din il soluzzjoni li ila tant tajt bi għal-ministru dalli. Il-gvern laburista ilu mill-2018 brapporti li l-arms kienet t il-poplu z Għajkunem ċertu anomalija fċertu settur, dik l-anomalija, issa l-arms kważi konkludew l-analisi taħħom, U għas-sena d għanna e, soluzzjoni f'dan kol. kollu Bohra, il reguartu ukoll. koll. Iżda dwar dan kollu baqa ma' għamil xejn. dar boħra, il-Ministru Mirjam Dalli e konfermat li l-Lejber soluzzjoni għatmandux u ma' jafx meta se' jkollu. minnaħal l oħra il-Partijt Nazjonalista kien ċar ħafna. Il-Kap tal-Partijt Nazjonalista nsista li gvern ġdid meċi minnu jgħat il-flejjes kolla l-ura l-poplu l-instela b-mos faċċat mil-gvern tal-Lejber dan fil-waqt li gvern ġdid nazjonalista ikun kommess li naqas il-prezzijiet tal-enerġija b'mod sinifikanti, partikolarment bil-korrezzjoni tal-mekkanizmu li bih jinħadmu l-kontijiet. Dan apparti li l-interkonnekter mux qed ikun utilizzat kemm mixtieq fl-interess nazzjonali. Fil-fatt, pajizna spiċċa ħallas 10 miljuni aktar għaliex konna marbutin li nixtum l-elektrogas meta l-interkonnekter kien irħase. Dan bdetriment għal-familji u n-negozji kolla mal u għawċin.